Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Bela żaret lil Karl Vella Foundation li tipprovdi appoġġ psikoterapeutiku lil familji li qed jiffaċċjaw mart serju jew telf ta' persuna għażiża bl-aħlas lil persuni ta' kull età. Dan jinkludi terapija individwali u fi gruppi, programmi psikoedukattivi, sapport emozjonali u għajnuna edukattiva. Fost il-programmi li toffri l-Fondazzjoni Karl Vella hemm The Wellness Pod li appoġġja tfal u adolescenti billi toffri sessjonijiet terapeutiċi kreattivi u Because You Matter li jipprovdi appoġġ emozjonali u psikoloġiku lil pazjenti u carers li jkollhom bżonn trattament barra minn Malta. Dr. Bela faħret il-ħidma mwettqa minn organizzazzjonijiet bħal Karl Vella Foundation u sostniet li dan ix-xogħol juri kemm il-ħarsin tas-saħħa mentali u l-appoġġ lil familji huwa fil-qalba tal-prijoritajiet nazzjonali, jekk kif il-kura qed issir dejjem iktar aċċessibbli, kreattiva u umana. Mart il-Prim Ministru saħqet li l-Partit Laburista jibqa' impenjat li jwettaq aktar inizjattivi li jqegħdu lil bniedem fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu u li jkompli jassigura soċjetà b'saħħitha fejn kulħadd jilħaq il-potenzjal tiegħu. Il-proposti tal-Manifestant Malta huwa proprju mfassal f'din il-viżjoni bil-mira studjata li pajjiżna jilħaq titjib ta' aktar minn 25% fil-well-being tal-Maltin u Għawċin. Iż-żjara hawnhekk f'Karl Vella Foundation tfakkarna kemm ix-xogħol fil-qasam tas-saħħa mentali huwa essenzjali. Sa mis-sena 2014 il-Fondazzjoni Karl Vella offrit għajnuna lil tfal u adolescenti li għaddejjin minn mumenti diffiċli. Il-qasam tas-saħħa mentali huwa essenzjali u l-Partit Laburista huwa hemmhekk biex jappoġġa il-kull min jaħdem biex ipoġġi l-bniedem fiċ-ċentru tal-ħidma tas-saħħa mentali.